Feluq it-3 snin tiegħu bħala President ta' pajjiżna Dr. George Vella ġeddet l-appell tiegħu għall-għaqda nazzjonali, tema l-qalbu li ddedika ħafna minn ħinu bħala President għalija. F'intervista li għamel huwa appella sabiex għalkemm wieħed jista' ma jaqbilx qatt ma tintuża mibeda fil-konfront ta' Maltin oħra minħabba divergenzi fl-opinjoni. Ma jfissirx li jekk inti ma naqbilx miegħek biex nipprova nikkonvinċik kemm sabiħ il-vjola, għandi ninsultak, għandi nweġġak, għandi nikkalunjak, għandi nagħmel nkellmek bikliem dispreġattiv, garalek kull ma nista', dan li weġġalien u speċjalment kemm inna nużaw dal-imberkin social media, rajna illi qed jipprovdu okkażjoni fejn dak li jkun jisfoga l-ar sentimenti tiegħu. Ta' mhux il-poplu Malti. Il-President ta' Malta fakkar kif madankollu l-poplu Malti dejjem wera li kapaċi jingħaqad favur kawżi li jkunu jirrikjedu s-solidarjetà ta' kulħadd. L-għada ta' tmiem iż-żjara tal-Papa Franġisku, il-President kellem ukoll dwar l-esperjenza tiegħu tul il-jumejn ta' żjara apostolika u stqarr kif il-Papa Franġisku għandu karattru tħuli u li jiġbdek anke meta tkellmu b'mod personali. Interessanti, ġifieri spiċċa ħedet minnhom anke tkellimna fuq ċertu kodba, tifatti għandek hemm ordnar u ktib li semmili hu stess għaliex ma kontx naf bih imma rrakkomandawli. Ġifieri hemm dak l-affettament u anke meta konna qegħdin nintroduċu l-familjari, dar fuq il-mara għalek hemm ixfħuħutek dak it-tip ta' hemm dak l-element kif naqbad personali li ma jibqax il-Papa li wieħed miġbut lura minnu, ma għandu karattru ħelu ħafna. Wara l-merħba sabiħa li l-Papa Franġisku nata mill-Maltin, il-President George Vella stqarr kif il-Papa jiġbed lil kulħadd, stqarr li bi kliemu saħansitra jiġbed ukoll lil min mhux Kattoliku prattikanti. Da reġa' daħal f'qalb ħafna tal-Maltin anki minn forsi ma jipprattikax, imma daħal f'qalb ħafna Maltin għax jitkellem kif dak il-lingwa tal-the man in the street. Għedevem, la inti min jista' ma jaqbilx ma jappella biex dak li jkun iġib laqda, jew inkella biex dak li jkun jagħti l-karità, jew inkella jirrispetta l-barrani, jew inkella ma jaqbilx mal-gwerra. Ma tistax tgħidu ma naqbilx miegħek. Fl-istess intervista huwa tkellem ukoll dwar sfidi li kellu tul dawn l-aħħar 3 snin bħal kwistjonijiet kostituzzjonali u l-pandemija tal-COVID-19. Dan fil-waqt li stqarr kif issa qed iħares il-qudiem lejn dawn is-sentejn li ġejjin sabiex ikompli jaqdi lil pajjiżna bħala President tar-Repubblika.